Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nirrifletti fuq silta mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin u xtaqt li wara anka noħodha fl-ispirtu kif din wieħed jista' jgħixha f'kuntest ta' familja mod speċjali f'aspett partikolari tagħha. Ma ħanaqrawha l-ewwel għal min jixtieq isegwi. Hija littra ta' San Pawl lill-Efesin kapitlu 6 se naqra minn vers 10 sa vers 20. San Pawl jikteb hekk: Mill-bqija twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tieqfu għat-tnassis tax-xitan. Għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja u d-lamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smawiet. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħlitkom kollha, żommu weqfin. Żommu sħaħ mela ħażmu ġenbejkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-Slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażen. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi l-kelma tal-Alla. Itolbu dejjem fl-Ispirtu b'kull xorta ta' talb u f'kull ħtieġa issru fih bla ma tieqfu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Itolbu għalija wkoll biex meta niftaħ fommi tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem inxandar il-misteru tal-Evanġelju li tiegħu jien ambaxxatur fil-ktajjen. Jalla jiena u nxandru nkun nista' nitkellem b'wiċċi minn quddiem kif għandi nagħmel. Din il-kelma tiegħi fettilkom fil-bidu nixtieq li nirriflettu ftit fuqha u napplikawha għal kuntest tal-familja. Iż-żwieġ u l-familja li anka fi żminijietna hija waħda mill-pjagi tal-Knisja u tas-soċjetà tagħna. Nixtieq nagħmel enfasi hija pjaga tal-Knisja u hija pjaga tas-soċjetà. Qegħdin żwiġijiet jitkissru, familji jitkissru. Għaliex hija pjaga kemm għas-soċjetà u kif ukoll għall-Knisja. Hija pjaga s-soċjetà għaliex is-soċjetà hija mibnija fuq il-familja. In-nukleu bażiku tas-soċjetà huwa l-familja. Aħna neħtlu fis-soċjetà permezz ta' familja, aħna neħtlu fid-dinja permezz ta' familja. U jekk din l-istituzzjoni naturali fis-soċjetà titkisser, is-soċjetà tibda titkisser. Jekk soċjetà, jekk gvern irid jara li l-pajjiż ikun fuq saqajh, mhix biss l-ekonomija li tkun fuq saqajha, mhux biss il-ġustizzja li tkun fuq saqajha, mhux biss il-politika tkun fuq saqajha, imma anke żwieġ u l-familja jridu jkunu fuq saqajhom. U f'dan id-dawl li anka il-Papa Benedittu XVI fid-diskors li għamel Malta diversi drabi għal ngħidu leha divorzju għax ikisser propju din l-istituzzjoni ta' żwieġ u l-familja li hija n-nukleu bażiku tas-soċjetà. Però eżistijej hija wkoll anke tal-Knisja. Il-Knisja għandha ħafna l-qalba l-familja mhux biex tklixe, mhux biex tgħid xi ħaġa, imma hija ħafna l-qalba għaliex il-bażi tal-Knisja hija wkoll il-familja. Il-familja li anke l-Knisja ssejħilha bħala l-Knisja tad-dar, ekklesja domestika, il-Knisja tad-dar. U allura eżistija importanti ħafna li aħna nħarsu lejn din ir-realtà ta' żwieġ u l-familja b'ħafna għoża. Meta titkisser eżistijej qed titkisser il-Knisja. Meta jitkissru iż-żwiġijiet sagrament qed titkisser il-Knisja. U din importanti li nżommuha f'qalbna għaliex fi żminijietna il-Knisja qed tiġġarraf kif ġara fi żmien San Franġisk tas-Sisi. Qed tiġġarraf fi żwiġijiet li qed jitkissru u qed tiġġarraf fin-nuqqasijiet tas-saċerdoti u reliġjużi. U l-kelma li għandna kif smajna eżistijej tista' tgħinna sabiex aħna nipproteġu ftit il-familja tagħna. Nipproteġuha taħt aspett partikolari. San Pawla hekk jitkellem il-ħajja nisranija li hija taqbida, li hija ġlieda max-xetan.
jagħmilha ċara, ilbsu l-armatura tal-Alla biex tkunu tifilħu tieqfu għat-tnassis tax-xitan, għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smewiet. San Pawl jagħmilha ċara, aħna ninsabu fil-ġlida kontra x-xitan. U din ma rridux ninsewa. Sfortunatament, b'dispjaċir ħanida, imma l-verità tittejda kif inhi. Issib anke saċerdoti, ministri tal-Alla, li jitradixxu l-kelma tal-Alla, li jitradixxu l-ministeri tagħhom, meta jgħidu li x-xitan ma jeżistix. Jistgħu jkunu professuri l-università, jistgħu jkunu l-aqwa predikaturi, jistgħu jkunu awtoritajiet fil-Knisja huma min huma. Jekk xi saċerdot, ministru tal-Alla jgħid li x-xitan ma jeżistix huwa żbaljat, qed imur kontra l-Bibbja, qed imur kontra t-talim tal-Vanġelu u għaldaqstant ma tkomx tisimgħu milli jgħid f'dak l-aspett. Ma tkomx. Huwa dmir tal-Knisja, huwa dmir tar-rajja tal-Knisja li jiftħu għajnejhom u jiftħu għajnejn il-merħla minn dan il-lupu li jipprova jkisser il-merħla u r-rajja jipproteġu l-merħla jridu, mhux iħalluha mperċa l-attakki. San Pawl għawek jagħmilha ċara ħafna, il-ġlida mhijiex kontra d-demm u l-laħam, il-ġlida kontra d-demm u l-laħam jiġifieri il-ġlida kontra l-bnedmin, il-bniedem li pereżempju fejn għafin dawk li jridu d-divorzju. Din fi ġlida. Għaliex ġlida mhux personali mal-persuni, ma ġlida ta' idejat. Dan huwa d-demm u l-laħam, istituzzjonijiet, liġijiet li jmuru kontra żwieġ u kontra l-familja. San Pawl l-sfida tiegħu li aħna ma nħarsux li daw biss bħala xi ħaġa umana, jiġifieri kwistjoni kif qed nirraġunaw ħafna drabi llum ta' idejat, kwistjoni biex ikollna soċjetà aktar inklusiva, kwistjoni li dak kif taħsibha int u dan kif naħsibha jien u noqogħdu kulħadd kif jaħsibhaw. San Pawl jagħmel ħafna ċara tmur lil hinn minn hemm, imma wara dan kollu hemm ġlieda kontra x-xitan, ix-xitan li jinqeda jiżra fil-qalb tal-bniedem il-gidba u mhux il-verità. Divorzju huwa gidba, mhux verità, għax imur kontra il-verità ta' dak li mħabba li għal dejjem. Allura sisti, aħna rridu nirrealizzaw. Anka intom jekk qed tisimgħu li qegħdin f'adulterju, nixtieq nagħmilha ħafna ċara, qed tgħixu gidba. Anke jekk tgħid imma jiena nħoss li nħobb, il-verità mhix li tħoss. Il-verità hija dik li nsibu fil-kelma tal-Alla. Nammetti li hija jibsa biex id-drabi niżluha, nammetti li hija jibsa li aħna naċċettaw anke f'ċirkustanzi fejn ħossuna forsi vittmi ta' ċerti sitwazzjonijiet. Però b'daqshekk ma jfissirx li għax għaddejna minn mumenti jibes, li għax inħossuna vittmi ta' ċerti ċirkustanzi, allura li aħna ma nfittxux il-verità. Ma jfissirx li l-uġieħ tal-ħajja tagħna irid jamina mill-verità. Ma jfissirx li l-uġieħ tal-ħajja tagħna ma rridx ipoġġina fit-tfittxija l-verità. Ma jfissirx li għax aħna mweġġajn fil-ħajja allura noqogħdu fl-uġieħ tagħna u niskużaw kollox. Mhux qed nitkellem dan b'mod insensittiv li min għaddej minn mumenti bes fi żwieġ tiegħu, fil-familja tiegħu. Però naħseb illi lum il-ġurnata qed nintelqu wisq illi mal-intoppi li qed nintaqgħu magħhom qegħdin inkissru l-verità ta' dik li għal imħabba. U din nerġa' ngħid mhijiex kwistjoni ta' raġunament uman li nirraġunaw b'dan mod, imma hemm ingan fin tax-xitan wara dan kollu. San Pawl jagħmilha ċara. Jista' jkun imma ma jaqbilx miegħi, però l-kelma tal-Alla dak li tgħid. U minix qegħdin hawnhekk biex nintoġbu, jew biex joqogħdu jaqblu magħna, jew ma jaqblux magħna, qegħdin hawn biex inxandru l-kelma tal-Alla kif inhi Ġesu għalilna il-verità jteħliskom. Nagħmilha ċara. Iż-żwieġ u l-familja bħal mujja l-ħajja tas-saċerdoti u l-patrijiet u s-sarijiet jinsabu taħt attakk mix-xitan. Bħal mejja l-Knisja. Il-Knisja wkoll tinsab taħt attakk mix-xitan, mhix biss sitwazzjonijiet li għaddej minnhom imma realtà diabolika li titkisser il-Knisja. Għandna l-Papa Pawlu VI li darba kien qal il-fumo di Satana entrato nella Chiesa, d-duħħan tax-xitan daħal saħansitra fil-Knisja. Darba il-Papa Ljun 13 għandna s-segretarju tiegħu li jirrakkonta meta darba wara l-Qudiesa il-Papa sema dialogu bejn Ġesu u bejn xitan fejn xitan talab il-Kristu biex jattakka l-Knisja għal-mitzena b'mod partikolari. U għandna xi oħra li tgħid li l-Papa dak il-ħin ra lil San Mikil Arkanġlu jitqabad max-xitan u għalhekk il-Papa wara kiteb talba lil San Mikil li kien ordna lis-saċerdoti sabiex jitolbuha
wara kull qudiesa, wara l-konċilju din it-talba ma baqgħetx obbligatorja. Però nixtieq inħeġġeġ li nitolbu l-San Mikkel Arkanġlu f'din it-taqbida tagħna kif tgħid din it-talba tal-Papa Leon 13. Nitolbuh għall-familji, nitolbuh għas-saċerdoti, nitolbuh għall-Knisja. San Pawli jgħidilna mela qegħdin fi ġlieda. Irridu nkunu konxi li qegħdin fi ġlieda imma. U tkun taf ma' min qed tiġġieled. Għax xitan ma tirbaħlux l-argumenti. Bl-argumenti titlef, ftakru li Eva dak li għamlet, argumentatu tilfet ma' serb. Jekk aħna fi żminijietna nargumentaw ma' xitan nitilfu. Imma kif iridu niġġieldu? San Pawli jgħidilna hu kif? Ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla. San Pawli taqabbel il-persuna isna soldati li qegħdin niġġieldu mal-qawwa tal-ħażen. Allura s-soldat għandu l-armatura. U x'inhi din l-armatura ta' Alla li San Pawl ikellimna dwarha? San Pawli jiddeskrivi din l-armatura u jgħidlek